Iva, sowa ġifieri qed tgħidli li nista' nibda xogħol mill-ġimgħa d-dieħla. Tajjeb, dan nasab kemm niġu nifirma xi karti jew jien l-ewwel, fix nista' niġi. Tajjeb. Nibqa' ġej wara x-xogħol. Sewwa wisq. Grazzi ħafna ta' Sur Degwara. Grazzi, niltaqgħu. Ġewwa xileb. Jaqgħu. Sitt part-time job ieħor. Jiġifieri mhux se tmur tibqa' tgħin il-ħuk fit-tibjiet. Le, xorta waħda sa nibqa' mmur issa, sitt part-time job ta' telephone operator ma' garax ta' towing. Jiġifieri għandek part-time? Part-time job ieħor. Allura? Jiġifieri barra x-xogħol se tkun qed tagħmel żewġ part-time jobs. Iva, ankella Lor, tista' tgħidli kif se nibqgħu ndawru r-rota aħna. Ir-rota ilna ndawruha. Kif jista' jkun se tkun qed tagħmel żewġ part-time jobs? Ara naqra jiena flok li tuħu gost li għandha raġel li kapaċi imur minn xogħol għal ieħor. Inkun nista' nixtriwlek kieku l-ġojjel. Jiena lilek irrid ħanini mhux il-ġojjel. Nkun nista' nixtrih kieku l-42 inch u s-satellita, nkun nista' nieħdek il-weekend break. Naħseb aktar se toħodni għal xi breakdown milli għal weekend break. Ġejbi l-weekend break. Fiex ħin se jkollna l-ħin biex imorru l-weekend break. U fiex ħin se naraw il-xulxin aħna. Taqtax qalbek Lor, issa tara, tibda tara frott il-flus u mbagħad tara kif tħossok. Il-flus m'għandix nambihom kif jiena għaddejja tajjeb. Imma jien minix. Jew mhux bil-fors m'intix dejjem trid tixtri u dejjem trid tixtri l-ġdid u aktar m'għandek aktar trid. Jiġifieri inti tippreferi l-qgħod hawnhekk ma nagħmel xejn u nitlef opportunità bħal din. Aktar se titlef is-sabiħ tal-ħajja miż-żewġa ħanini. Ara vera għandek ħabta kif twaqqani dawn int. Jiena insomma tgħix tgħid din id-darba il-part-time job xorta waħda sammun nagħmlu. Tgħid ma nitlifx 400 euro hekk ma jaqgħux mis-sema tgħid int. Filip għandu raġun, għax il-flus huma valur, speċjalment fis-soċjetà li qed ngħixu llum hija soċjetà kummerċjali. Bla flus ma tagħmel xejn u ma tridx tkun inqas minn ħadd ieħor. Imma il-flus mhumiex valur assolut. Kien hemm żagħżugħ illi kellu flus, ħafna flus, tista' tgħid kemm jesaġildu. Kien joqsu xi ħaġa. Ma jidirx li kien kuntent, għax mar fuq Ġesu u qallu x'nista' nagħmel Mgħallem biex nikseb il-ħajja ta' dejjem. Kieku kien kuntent, ma kienx jaħseb fil-ħajja ta' dejjem, allura alla volja kellu l-flus, ma kienx kuntent. Mill-Evanġelu ta' San Mark. Kien se jaqbad it-triq meta mar fuq wieħed jaġġel niżel arkub teħ qudiemu qallu: Mgħallem tajjeb, x'għandi nagħmel biex nikseb il-ħajja ta' dejjem? Għaliex qed issejjaħ li tajjeb, qallu Ġesu. Ħadd ma hu tajjeb li falla biss. Inti l-kmandamenti tafhom: la toqtolx, la tiżnix, la tisraqx, la tixitx fil-falz, la tiħux bil-qerq dak li hu ta' ħaddieħor, weġġaħ lil missierek u l-ommok. U dak wieġbu qallu: Mgħallem, jiena dan kollu il inħarsu minn żożiti. Imbagħad Ġesu xeħed fuq ħarsa ta' mħabba u qallu: ħaġa waħda tonqsok, mur bih li għandek, agħtih lill-fqar u jkollok teżor fis-sema. Imbagħad ejja u imxi warajja. Imma l dan il-kliem ir-raġel qarras wiċċu u telaq qalbu sewda għaliex kellu bosta ġid. Ġesu mbagħad ħares ħarsa madwaru u qal lid-dixxipli tiegħu: kemm jiebsa għall-onja li jidħlu fis-saltna ta' Alla. Id-dixxipli staġbu għal din il-kelma, imma Ġesu reġa' qalilhom: kemm jiebsa uliedi li wieħed jidħol fis-saltna ta' Alla. Eħfef li ġemel jgħaddi minn għajn tal-abra milli wieħed għani jidħol fis-saltna ta' Alla. Huma staġbu wisq aktar u bdew jgħidu wieħed lill-ieħor: mela min jista' jsalva? Ġesu ħares lejhom u qalilhom: għal bnedmin dan ma jistax ikun, imma għal Alla iva, għaliex għal Alla kollox jista' jkun. Qabeż Pietru u qallu: tajjeb, aħna ħallejna kollox u ġejna warajk. Qallu Ġesu: tassew ngħidilkom li fost daw kollha li minħabba fija u l-Evanġelu iħallu lil darhom jew lil ħuthom jew lil ommhom jew lil missierhom
jew lil-ulidhom jew l-għelieqi tagħhom, ma hemm ħadd fosthom li minn issa f'din id-dinja stess ma jirċevix għal 100 darba iktar djar, aħwa, subien u bniet, ommijiet, ulied u għelieqi flimkien ma' persekuzzjonijiet u l-ħajja ta' dejjem fi żmien li ġej. Ġesu ma jikkundannax il-flus. Anqas u anqas ma jikkundanna il-min għandu il-flus. Ġesu ma jikkundannax il-min hu sinjur, speċjalment min il-flus għamilhom bl-għaqal u bil-għaraq ta' ġbinu. Li qed jipprova jgħidilna u jwissina illi mhux bil-fors il-flus jagħmluna kuntenti. Hemm xi ħaġa oħra li tista' tagħmlek kuntent. U dina hi li tagħmel il-ġid lil ħaddieħor. Għaliex? Għaliex il-kuntentizza tiġi mir-relazzjoni. Lora lil Filip qaltlu l-aktar importanti għalina li konna ħin għal xulxin. Għaliex din sa tagħmilna kuntenti? X'jiswa li konna l-flus, mbagħad laqqas għandna ċans igawduhom. Għax kieku għalmenu jiservuna l-flus biex aħna ingawdu l-xulxin. Xi ħaġa ta' min ifaħħarha u żgur li Kristu ma jikkuntannanix. L-aktar importanti li naraw minn fejn jiġi il-ferħ veru. U Ġesu jsemmi xi ħaġa fundamentali. Il-ferħ veru jiġi meta jiena nagħmel il-ġid lill-oħrajn. Min iħalli xi ħaġa, Ġesu imur anki fir-radikali, l-omm u l-missier u l-ħutu biex jaħdem għal bċarat tajba, jiġifieri biex jagħmel il-ġid lill-oħrajn, għax il-bċarat tajba tagħmel il-ġid lill-oħrajn. Dana sa jkollu għal 100 darba iktar jgħid, u l-aktar u aktar ħajkollu lena f'qalbu. Din mhux l-esperjenza tiegħi li qed ngħidilkom. Din esperjenza ta' ħafna anki żgħażagħ illi permezz tal-volontarjat bi spirtu nisrani għall-imħabba talla taw minn flushom, minn ħinhom, mill-ħajja tagħhom biex jgħinu lill-oħrajn. U x'kien ir-riżultat? Ferħ kbir ġo qalbhom. Mela l-flus mhix kollox. Bejn il-bieraħ u llum tlaqqat l-Assembleja Djoċeżana fiċ-ċentru parrokjali ta' Ħattart. Dan l-avveniment annwali laqqa flimkien lill-mexxejja u rappreżentanti oħra tal-oqsma kollha tal-Knisja f'Malta. Matul l-Assembleja tnediet il-verżjoni l-ġdida tal-website uffiċjali tal-Knisja www.maltadiocese.org u l-verżjoni online tal-Gazzetta l-Ġens illum. Din hija aċċessibbli mill-website www.mediacenter.org.mt. Illum l-Isqof Mario Grech iltaqa' mas-saċerdoti djoċeżani u reliġjużi biex iniedi l-pjan pastorali ġdid ta' Djoċeżi ta' Għawdex. Il-pjan pastorali djoċeżan bit-tema Fi Kristu ħolqien ġdid ikopri s-snin 2009-2012. Għada filgħodu l-Arċisqof Pawlu Cremona jibda żjara pastorali fil-Manikata. Fid-9 l-Arċisqof se jiltaqa' mal-bdiewa ta' din il-lokalità u wara jiċċelebra qudiesa fil-Knisja parrokjali. F'dawn l-aħħar 9 xhur l-Arċisqof żar 15 il-parroċċa u ppjanat li sa tmiem is-sena jżur 6 oħra. Nhar il-ħamis 15 ta' Ottubru fid-Djoċeżi ta' Għawdex se jsir il-ftuħ tal-Kungress Ewkaristiku Djoċeżan. Il-Kungress qed isir biex ifakkar it-80 sena mill-ewwel Kungress Ewkaristiku li kien sar fl-1929. It-tema tal-Kungress hi Jum il-Ħadd huwa sintesi tal-ħajja nisranija. Ġie ppubblikat ir-rapport bi proposti għal konsultazzjoni nirrestawraw il-festi flimkien. Ir-rapport huwa disponibbli online jew mill-Kurja tal-Arċisqof. Il-pubbliku jista' jibgħat ir-reazzjonijiet tiegħu fuq l-email festi@maltadiocese.org. Għada huwa jum it-tagħlim nisrani. F'dan il-jum il-Knisja tiċċelebra xhieda kontinwa u d-dedikazzjoni tal-katekisti flimkien mal-għajnuna u sem tal-komunità nisranija.